Qed inħarsu lejn pjani li jistgħu jaqdu l-ħtiġijiet ta' pajjiżna għall-20 u 30 sena li ġejjin. Star dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela, hekk kif ma dan l-istazzjon spjega f'aktar dettall il-ħidma li għaddejja biex jitfasslu pjani ambizzjużi favur sbtar ġdid fis-sit ta' St. Luke's fi Gwarda Manġa. Dan wara li l-istess Ministru ħabbar waqt dibattitu fuq l-Istazzjon Nazzjonali il-ħidma li qed issir f'dan ir-rigward. Fil-fatt il-Ministru Bela spjega l-funzjoni ewlenija li hu mirat li jkollu dan l-isptar ġdid. Aħna nixtiequ għandna din il-viżjoni li hemmhekk ikun hemm sptar fejn il-pazjenti jkunu jistgħu jiġu milquha u jieħdu trattament on a day case basis. Diversi tipi ta' operazzjonijiet fil-kirurġija ġenerali, ġinekoloġija, ortopedija u nista' nibqa' sejjer. Dawn is-servizzi hekk ħajkunu konċentrati f'dan il-post imbagħad ħajkunu qed jagħmlu spazju ġewwa Mater Dei biex f'Mater Dei nkunu nistgħu nieħdu ħsieb inpatients. Il-Ministru tenna kif il-Gvern qed iħares lejn dawn il-pjani bis-serjetà. Dan hekk kif permezz ta' dan l-isptar il-ġdid u anke l-investimenti kbar li qed isiru fil-kura primarja, l-isptar Mater Dei ikun jista' jiffoka aktar u jilqa' fih dawn pazjenti li jkollhom bżonn kura fit-tul. Qed inħarsu lejn pjanijiet qed inħarsu lejhom bis-serjetà, pjanijiet li huma pjanijiet preċedenti u aħna ovvjament qed nipprovaw kemm jista' jkun intejbuhom aħna nixtiequ sistema tas-saħħa hawnhekk qed nitkellem fuq Mater Dei ma qed nitkellem fuq is-sit ta' St. Luke's li jkunu jistgħu jaqdu lil pajjiżna għal 20-30 sena li ġejjin. Ġifieri dawn huma pjanijiet ambizzjużi.